F'pajjiż li qed jesperjenza l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-istorja jeħtieġ li n-negozji anke dawk żgħar ma jiddependux biss fuq il-banek iżda anke fuq il-Borża ta' Malta. Għalhekk din nediet pjan strateġiku għas-suq kapitali minn issa sal-2018. Il-pjan huwa riżultat ta' konsultazzjoni wiesa' tal-Borża man-negozjanti sabiex fl-aħħar ħarġu 26 punt li bihom kull tip ta' negozju jmexxi l-finanzi tiegħu aħjar. Il-Ministru Edward Scicluna spjega għalfejn pjan strateġiku ta' dan it-tip huwa importanti f'Malta. Malta, però anke pajjiżi kbar bħal Ġermanja, speċjalment Ewropej, joqogħdu wisq fuq il-banek. Kont il-banek għandek il-limitu ta' x'jista' jinvesti fih u allura jkollok immaxijat baxxi. Mill-istess ħaġa, kumpaniji jisuha bitqila biex jidħlu għal ċertu proġetti interessanti, però daqsxejn riskjużi u l-banek ma jsellifhomx. Bħalma jiġri fl-Amerika wkoll minn għandu borża u għandna f'Malta wkoll, però trid tintuża iżjed. Bekk il-kumpaniji kollhom iċ-ċans li jsibu flus lesti biex jinvestu u jieħdu proġetti riskjużi. Dan huwa l-mod li bih il-Borża ta' Malta tkompli tespandi u kumpaniji anke żgħar ifittxu biex jaħdmu magħha. Però b'mod sempliċi mhux spejjeż għoljin, allura qed inwaqqgħu l-ispejjeż, nagħtu inċentivi għal min jidħol, ħalli naraw illi sewa l-Maltin min iġemma ikollu iktar opportunitajiet bħal supermarket kollu prodotti iktar minn fejn jażel. U minnaħa l-oħra l-kumpaniji żgħar li soltu dejjem joqogħdu fuq il-banek u jgergru kemm huma għoljin dawk il-fees u da kollu, jistgħu jsibu hawnhekk ukoll mod kif jiġibu il-flus, jisselfu l-flus binqas spejjeż.